Suġġett tal-lum huwa fidi li salva, jew jekk nistgħu npoġġuha mod ieħor, kuntatt ma' dak li waħdu jfejjaq. Fl-erba' Evanġeli nsibu rekordjat numru ta' mirakli li Kristu wettaq meta kien fostna. U l-iskop ewlieni tagħhom huwa biex juru l-glorja u l-qawwa ta' Kristu, biex jagħtu xhieda tad-divinità tiegħu. Il-messaġġ prinċipali tal-Evanġelisti kien dan: Ġesu Kristu huwa Alla, u allura emmnu fih. F'miraklu minnhom Ġesu jqajjem mill-mewt tifla ċkejkna bint wieħed jismu Ġajru. Waqt li kien sejjer biex ifejjaqa, imdawwar bruxmata nies irossu fuq u probabbli biex jaraw xi ħaġa straordinarja, xi show, Ġesu jwettaq miraklu ieħor. U Mark fl-Evanġelu tiegħu jirrakkontaħħulna hekk. Waħda mara li kienet ilha tbati bit-tnixxija tad-demm għal 12 sena u li batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha u ma tjibet xejn, anzi marret għall-ar, kif sema dwar Ġesu avviċinat fil-folla minn wara u messet il-mantar tiegħu għax ħasbet jekk imqar immiss il-bisu inkun infejqa. Minnu fih in-nixxija tad-demm nixfitilha u ħasset f'ġisimha illi tfejqet minn dik il-marda. Ġesu dritt tirrealizza fih innifsu li l-qawwa kienet ħarġet minnu. Dar fil-folla u staqsa min mess lil bisi. Id-dixxipli tiegħu weġbuh qed tara l-folla tafas fuqek u franta tistaqsi min messni. Imma Ġesu baqa' jħares madwaru biex jara l dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara imbeżza u tirtot. Billi kienet taf xi ġrala ġiet u nxteħtet fl-art qudiemu u qaltlu l-verità kollha. U qalilha: binti, il-fidi tiegħek fejqitek. Mur fis-sliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Hawn mela għandna dil-mara. Ma nafux wisq fuqha, però mill-informazzjoni nistgħu nieħdu minn dan il-passaġġ nafu li kienet marida, marda hawnhekk qiegħda tnixxija tad-demm u probabbli l-istess marda li nsibu deskritta fil-Levitiku, ġifieri tisfija tad-demm għal ħafna ġranet wara x-xahar tagħha, wara l-perjed tagħha. Nafu li kienet marida b'dil-marda u nafu li kienet ilha marida għal 12 il-sena sħaħ. Nafu wkoll li batiet ħafna. Ċertament batiet minħabba l-marda nfisha. In-nisa aktar mill-irġiel jafu l-uġieħ, skomfort, u anka lejja li l-mara seta tħasset mit-telf ta' dak id-demm, tal-kwantità ta' demm. Ċertament batit fiżikalment, batit emozjonalment. Din kienet mara mwarba, meqjusa maħmuġa, imnizza. Kull ma tmiss kien ikun meqjus imniġġes, u kull ma jmiss magħha l-istess. Kienet projbita anka milli tidħol u tattendi għaċ-ċerimonji fit-tempju. Rajna wkoll li batit taħt ħafna tobba. Ma nafux marriċ għan tobba luti jew pagani, u nafu wkoll li ċertu mediċina kienet tajba dak iż-żmien, però nafu wkoll kemm kien hemm mediċina stramba. Naqraw l-Eġizzjani kienu jużaw id-demm tal-gremxul, ġriedem mejta, u ma ngħidilkomx affarijiet oħra li huma moqżiża li bihom kienu jagħmlu anke l-pinnoli. Jiġifieri ċertament li batit taħt idejda u t-tobba b'dan il-mod ukoll. Però batit ukoll mid-diżappunt illi minkejja da żmien kollu, minkejja l-isforzi li għamlet, il-kura li ħadet, minkejja nefqet kull ma kellha, xejn ma swiela. Jew kif poġġiha Luqa fl-Evanġelu tiegħu tabib, Luqa ma kienet kapaċi tkun ikkurata minn ħadd. Anzi, marret aktar għall-ar. F'dan ħbieb għandna illustrazzjoni tajba, ritratt adatt tal-bniedem midneb. Alla fil-Bibja jiddeskrivi l-midneb ukoll bħala xi ħadd marid. Marid spiritwalment. Marid blar marda possibbli bidnub. Marda tar-ruħ. Għalkemm fil-verità taffettwa l-bniedem kollu kemm hu. Tniġġes u tħassar kull parti tal-personalità tiegħu. L-intellett, ix-xewqat, l-affezzjonijiet, ir-rieda, il-kuxjenza tiegħu, kollu kemm hu.
Marda li wkoll ilha fuq u għal żmien twil fil-fatt ilha mitnissil. Ara jgħidilna David f'Salm 51, jiena kont imsawwar fil-ħażen u fid-dnub ommi nislitli. Il-fatt li l-mara kienet ukoll qed titlef id-demm u nafu li d-demm ukoll jirrappreżenta l-ħajja, jurina wkoll l-aspett gravi u fatali tal-marda tal-midneb, il-mewt. Mill-bidunet tal-laqa l-ewwel ġenituri tagħna. Dakinhar li tikol mis-siġra, ġifier dakinhar li tidneb, żgur tmut. Dan għaliex il-ħlas ta' dnub il-mewt. U l-bniedem li jidneb ċertament, żgurament imut. Għalhekk il-Bibja tiddeskrivi l-midneb bħala xi ħadd mejjed spiritwalment. Issa blikunaw xi wħud li kif jisemgħu kliem bħal midneb, dnub mill-ewwel jaħsbu pereżempju fis-sess barra miż-żwieġ, fid-daj jew simili. Jaħsbu fil-pedofilu, fl-adulteru, fl-ateju. Jgħidulek dawn id-dnubiet, din il-marda spiritwali, dawn huma l-midinbin, dawn il-morda fir-ruħ, u għandhom raġun. Dan li semmejna hu mard, dawn li semmejna huma morda spiritwalment, però Alla fl-Iskrittura jgħidilna wisq aktar minn hekk fuq il-midneb. Jgħidilna li kull midneb mingħajr eċċezzjoni, kull midneb, kull bniedem huwa midneb. Anke dawk li fajnejna jistgħu jidhru rispettabbli tal-affarijiet tagħhom, nistajbin. Fl-Epistola lir-Rumani naqraw hekk. Bħalma hu miktub, m'hemm ebda bniedem ġust, lanqas biss wieħed, m'hemm ħadd min jifhem, m'hemm ħadd min ifittex l-Alla, kollha ħarġu l-barra mit-triq, flimkien tħassru jew tarqu, m'hemm ħadd min jagħmel it-tieba, m'hemmx imqar wieħed. U jkompli għax kollha dimbu u jonqsu mill-glorja tal-Alla. Dan l-assessment li Alla jagħmel dwar il-qagħda vera ta' kull bniedem, il-koll midinbin, il-koll morda spiritwalment, marda fir-ruħ, marda gravi u fatali, id-dnub, li wkoll ilu fuqna mitnissil u kemmilna ħajjin tul ħajjitna kollha. Però mhux kulħadd jaċċetta dan il-verdett ta' Alla malajr u mingħajr oġġezzjoni. Tintaqa' ma' nies veru li jirridikolawh. Dnub, midinbin, dawn huma affarijiet antikwati, skaduti, negattivi u depressanti. U jfarfru malaj dan il-ġudizzju tal-Alla. Ħafna jsibuha diffiċli wisq ukoll biex jammettu li huma, anki huma midinbin. U jirreżistu bil-qawwi kontra dil-verità dwar il-qagħda tagħhom, iġibu lek elf skuża, jagħmlu minn kollox biex jiġġustifikaw lilhom infushom. Jgħidulek, allura dan jgħod talija wkoll. Jiena mara sewwa, raġel tal-familja, qatt m'għamilx dnub mejjed se fejn naf jien. M'għandix vizzi għalmenu vizzi kbar, jimmammed. Mur il-Knisja regolarment, nitlaw speċjalment meta jkolli xi problema. Ma nobod il-ħadd, anzi nipprova ngħin il-kulħadd, ġifieri inti qed tqabbilni u tajt li jiena midneb daqshom, marid bħalhom, allura m'hemmx differenza bejni u bejn l-ar kriminal. Immaġinaw xi ħaġa, immaġinaw żewġ katavri, mhix xi ħaġa pjaċevoli vera. Imma l-mument biex nifhmu aħjar, immaġinaw żewġ katavri, wieħed frisk, ġotebut, imlibbes pulit, urtokkat, li ieħor mitfun qed jiddeterjora u qed jiklu ħiddud. Differenti minn xulxin? Żgur li differenti minn xulxin. Minn barra, mid-dera, differenti, ħafna. Differenti minn xulxin? Lanqas xejn fis-sustanza għax it-tnejn mejtin. Il-problema ta' x'inhi ħafna ma jarawx l-affarijiet kif jarhom Alla. L-idea tagħhom ta' x'inhi dnub u x'inhu l-mitneb hi differenti minn dik tal-Alla. Għal Alla, il-midneb u kull min għandu għal ieħor. Jekk veru hekk hu li l-Alla ta' bniedem u dak l-oġġett jew persuna li l-aktar jafda fih, mela allura il-midneb u dak li qed jafda f'xi ħadd u f'xi ħaġa oħra
minflok falla. Jekk l-Alla ta' bniedem u dak li l-bniedem l-aktar jitaxxaq bih, mela allura l-midneb ukoll dak li l-għaxqa, is-sodisfazzjon, l-kuntentezza tiegħu mhux qed ifittixhom f'Alla, imma tifittixhom x'imkien ieħor. Fis-saħħa, fid-dera fiżika, fir-rikkezza, pożizzjoni, fid-divertiment, passatemp jew fil-karriera, fin-nifsu l-kapaċità u l-ħila tiegħu, fi bnedmin oħra, fil-familja, membri fil-Knisja jew fi ħbieb. Għal Alla il-midneb u dak li qed jgħix kif jidhirlu, kif joġob lilu, kif ifettillu. Dak li qed jgħix mingħajr jagħti każ ir-rieda tal-Alla għal ħajja tiegħu. Dak li mhux sottomess ma jobdix il-Alla f'kollox u mhux qed jobdi l-liġijiet u l-kmandamenti tiegħu. U mhux Alla fuq it-tron ta' ħajtu, u mhux Alla jiddetermina l-mod li jgħix, li jaħseb u li jġib ruħu. Il-midneb huwa wkoll dak li meta affaċċat b'xi problema, b'xi diffikultà jew kriżi, meta affaċċat bil-marda tar-ruħ, mod speċjali bid-dnub, l-ewwel li jiġri lejh għas-soluzzjoni ma jkunx Alla, imma jkun xi ħadd ieħor jew xi ħaġa oħra. Anke l-Alla l-midneb mhux biss dak mela li hu mħassar minn barra, imma wkoll dak li għalkemm minn barra jista' jidher rispettabbli, ċivili, reliġjuż ukoll, minn ġewwa mimli rabja, għejra, mibeda, xewqat żienja, gburija, supervja. U Alla li jħares u jara l-qalb, jara dan kollu. Jara l-mottivi ħżiena, l-intenzjonijiet qarriqa fiha. U għalhekk jiddikjara Alla m'hemm ebda bniedem ġust. Kollha dimbu u jonqsu mill-glorja tal-Alla. Malura l-mara, għadna wkoll li mhux biss kienet marida, imma wkoll batit wisq minħabba l-marda u batit ukoll wisq minħabba t-tobba. Bħala l-midneb ukoll li bata ħafna. L-hawnhekk minħabba l-marda tiegħu. Kemm sofferenza jkaġun ta' dnub, kemm batija fiżika, emozjonali, spiritwali ikkaġunata mid-dnub. Mard varju, dwejja, depressjonijiet, frustrazzjonijiet minn ħajja vojta, ħajja frua, tifrik ta' relazzjonijiet u aktar. U tista' tgħid li kważi dejjem dan kollu ġej konsegwenza ta' dnub. Għaliex id-dnub jisseparana minn Alla, jaqtana mill-benefiċċji kollha li jiġu mir-relazzjoni tajba miegħu. Id-dnub jixħitna l-bogħod minn Alla, u allura il-bogħod mill-ħajja abbondanti mill-ferħ, mill-slim, mill-kuntentezza li tiġi biss minn Alla. Id-dnub jikser ir-relazzjoni tagħna miegħu. Minn ħbieb insiru għedewwa tal-Alla. Id-dnub ipoġġina taħt il-korla tal-Alla. Minn flokità xaqbina Alla u nkorlata lina u għad jiġġudikana minħabba fek. Jekk ma nintmux mid-dnub tagħna. Id-dnub il-neħħilna l-libertà. U minn flok jassarna, jorbotna u jagħmilna skjavi tiegħu u skjavi ta' Satana. Jixħitna fis-saltna tiegħu ta' dlam u jċaħħadna mir-renju ta' Alla ta' dawl. Id-dnub iħammiġna, iniġġisna u jikkontaminana. Iva ħbieb, il-midneb ibati ħafna minħabba id-dnub, dil-marda gravi fir-ruħ. Imma mhux biss. Hemm ukoll batija li ġejja minn ħafna tobba. Ħafna drabi il-midneb jipprova jeħles mit-toqol ta' dnub mill-ħtija u l-kundanna tiegħu billi jiġri hawn u hemm u jipprova tobba u rimedji varji. Imur għand il-bniedem, għand il-qassis biex jaħfirlu dnubiet u jagħtih soluzzjoni, għand il-psikologu biex dan bil-psikoloġija kollha tiegħu jikkonvinċih li jgħod jagħmel id-dnub minħabba l-karattru, t-temperament, l-esperjenza eċetera tiegħu. U morat il-psikjatra biex jmewwitlu s-sens taħtija bit-terapija jew bil-pirmli. Jimmaġina l-midneb li xi ritwal, xi ċerimonja jew prattika reliġjuża, xi terapija jew counseling se jilliberawh u se jeħilsuh minn dil-marda. Ġieli jipprova wkoll jibbilanċja u jikkanċella dnubu, kwantità ta' mil tajjeb, servizz fil-Knisja atti ta' karità. Drabi oħra jipprova jaħrab minn dir-realtà,
jinsa u jaljana li nnifsu b'elf ħaġa, l-aqwa li ma jaffeċċjax lill-verità li hu midneb. Xi drabi oħra jipprova jikkonvinċi lilu nnifsu illi żmien waħdu għad jikkanċella dnub u li dan b'xi mod se jintesa' u se jisparixxi. Però dawn bibtijaj, dawn it-tobba u dawn ir-rimedji kollha kemm huma folots u ineffettivi u ma jiswew xejn fejn għandu x'jaqsam id-dnub u tneħħija tal-ħtija u l-kundanna tiegħu. Sewwa jgħid Alla permezz tal-profeta Ġeremija, għax għalkemm tinħasel bin-nitru u tuża ħafna sapun qudiemi tibqa' t-teba tal-ħażen tiegħek jew tad-dnub tiegħek. Bħal kieku qed jgħid Alla, tagħmel x'tagħmel, dnubek qudiemi jibqa'. Tagħmel x'tagħmel, int qudiemi ħati għadek. Innotaw, it-teba ta' dnub tiegħek mhux it-tiċpisa, tafu d-differenza u x'hekk, tiċpisi hija ħaġa superfiċjali, it-teba qiegħda fil-fond, fit-tessut, fil-fibri tal-oġġett. U t-tobba folozz, b'xi mod jirnexxilhom ineħħulek it-tiċpisa minn fuq. Imma xejn li fid-demm ta' Kristu mxerret fuq is-salib għalina mu effettiv biżżejjed biex ineħħi dik it-teba kollha korruzzjoni u kontaminazzjoni li dnub iħalli fuq ir-ruħ. X'differenza meta l-midneb jersaq għand Ġesu il-ħaruf tal-Alla li jneħħi dnub tad-dinja imbagħad għalkemm dnubietkom huma bħall-iskarlat jgħid il-mulej jibjadu daqs is-silġ. Għalkemm huma ħomor bħal kreżmi bħas-suf isiru. Però dan ma jseħħ qatt jekk il-midneb bħalma għamlet il-mara fil-bidu jibqa' jfittex tobba jew rimedji oħra barra minn Kristu. U mhux hekk biss, tinsewx illi bħala wkoll mhux talli ma jitfejjax, talli se jmur dejjem għall-ar. Għaliex? Għax qed jemmen gidba. Għax qed iħaddan tama falsa. Għax jaħseb li fiq inħeles minn ħtija ta' dnub meta fir-realtà dan mhux il-każ. U allura jispiċċar milli kien għaliex issa mhux biss hu marid, kif fil-fattu, imma lanqas biss konxu li hu marid, anzi konvint li fih. U hemmhekk jispiċċar milli kien. Imma l-ħanin u ma jridx iħallina f'din il-qagħda. U għalhekk qed jippreżentalna dil-mara. Nafu minn fejn telqet, marida, għal żmien twil u batuta, nafu wkoll fejn waslet, tfejqet kompletament. Imma nafu wkoll x'ġara fin-nofs. U għalhekk l-eżempju tal-mara jurina wkoll il-mod kif il-midneb jista' jgħaddi minn fejn qiegħed mari spiritwalment imtaqqal beħtija għal fejn irid jasal, maħfur, meħlus, rikonċiljat malla, salvat. Ħalli nikkunsidraw l-eżempju tagħha. Għax jista' jservi ta' għajnuna u inkoraġġiment għal midneb imtaqqal li qed ifittex il-maħfra u l-ħersin vera midnub. Kull min irid jirċievi xi ħaġa mand Kristu, irid jersaq għandu bl-istess mod li resqet hi. L-ewwel nett il-mara semat dwar Ġesu u marret fittxu. Ma nafux x'semat, ma nafux kif semat, ma nafux mingħand min semat. Però sema dwaru. U dan kien biżżejjed biex tiddeċidi tmur tfittxu kif fil-fatt tagħmel. Wara li l-midneb imqanqal mill-Ispiritu Santu jinfetħu għajnejh u jirrealizza l-qagħda li jinsab fiha li hu midneb mitluf, il-pass li jmiss biex jasal ħalli jinħeles verament u effettivament mill-ħtija u mill-kundanna ta' dnub huwa li jisma' dwar Ġesu. Mhux li jisma' dwar xi karikatura ta' Ġesu, xi Ġesu mġebbed, maffeġ, miżjud jew naqqas, imma jisma' dwar il-veru Ġesu. Jisma' dwar Ġesu bħala dak li hu l-akbar prova u turija tal-imħabba talla lejn il-bnedmin mitlufa. Dak li hu l-ikbar rigal li l-missier qatt seta' joffri lil bnedmin midinbin. F'dan il-imħabba naqraw, mhux illi Alla, mhux li aħna ħabbejna l-Alla, iżda li hu ħabna u bat libnu bħala propizjazzjoni għal dnubietna, jiġifieri bħala mezz li bih jinħafru dnubiet, ċoe dak is-sagrifiċċju li bih titwarrab
il-korla ġusta talla li tinsab fuq il-midneb. Il-midneb għandu bżonn jisma' dwar Ġesu bħala dak mibgħut fid-dinja mill-missier biex bħala sostitut tagħhom isalva l-midembin. Kull xorta ta' midembin. Billi jieħu l-kastik mistħoq lilhom. Iħallas il-prezz il-kundanna li tixra li suppost ħadu huma. Imut għalihom, ibati minn flokhom fil-post tagħhom. Ġesu mibgħut fid-dinja bħala l-feddej biex joffri ħajtu għal riskatt ta' ħafna, ġifieri biex jħallas il-prezz u huma jinħelsu. Permezz tiegħu huma jistgħu jsibu l-libertà, prezz li huma qatt ma setgħu ħallsu. Il-midneb għandu bżonn jisma' wkoll dwar Ġesu u dwar il-karattru meraviljuż tiegħu. Kif hu dejjem lest li jilqa' l-midembin jidma' lil dawk morda spiritwalment u batuti minħabba fid-nubietom. Ejjew għandi, jgħid Kristu, intom il-koll li titħabtu jew intom għajjinin u tinsabu mobbijin bid-dnub u jien inserraħkom. Ħudu l-madma tiegħi fuqi u talmu minni għax jien manswed u humli fil-qalb u ssibu l-mistrieħ għal erwiekom. Għandkom bżonn tisemgħu illi Ġesu qatt ma hu mħabbad wisq għall-midneb jew għandu xi jagħmel iżejjed. Jekk qattu attenti tiftakru waqt li kien sejjer jagħmel miraklu, Ġesu waqaf u għamel miraklu ieħor. Mhux wisq biżi għall-midneb, għandu l-ħin għalih. Ġesu qatt ma jagħti daru jew warrab lill-ebda midneb fil-bżonn. Kull min jiġi għandi jgħidilna żgurament jew qatt mhux se nkeċċih il-barra. Qasba mġenġla qatt muħa jisksira. Mhux bih nemnem Ġesu qatt ma jitfih. U dan għaliex ma ġiex għall-ġusti, għal dawk b'saħħithom li m'għandhomx bżonn tabib, imma propjament ġi għal dawk morda, għal midembin. Mela, hemm ħafna aktar nistgħu ngħidu dwar Ġesu u l-karattru meraviljuż tiegħu u ferm aktar li l-midneb għandu bżonn u jista' jisma' dwaru, imma naħseb dan huwa biżżejjed biex jikkonvinċi ruħu li għandu bżonn ifittxu u jfittex lilu u l-ħadd ħliefu. Biżżejjed biex bħal mara il-midneb jasal u jgħid jekk imqar immiss il-biesu inkun imfejja. Din il-mara però ma semax biss dwar Ġesu u marret fitxu, però wkoll nisemgħu u naqraw kif resqed viċin tiegħu. Resqed ban wieħed, għan speċifiku, skop partikolari mhux vag li tfiq mill-marda tagħha. Dak kellu f'moħħa, dak biss ridet ma redet xejn aktar. Bħala l-midneb ukoll, konxu li hu marit spiritwalment u wara li sema dwar Ġesu u ddeċida li jfittxu irid jersaq lejh. U jersaq lejh ban wieħed, għan speċifiku, dak li jirċievi minn għandu il-maħfra tad-dnubiet. Ħbieb nisbaljaw bl-ikraħ jekk infittxu lil Ġesu u nersqu lejh sempliċiment biex jisolvilna xi problema li għandna. Nisbaljaw jekk nersqu lejh sempliċiment biex jimlilna xi vojt. Jagħtina l-paċi, il-kuntentezza jew xi ħaġa oħra. Jeħtieġ nersqu lejh l-ewwel qabel kollox biex impoġġu fuq l-ħtija toqgħod il-kundanna tad-dnub. Nersqu lejh u nitolbuh biex joħu kollox hu. Ipatti l-kastik u minn flokna, imutu minn flok imutu aħna, iħallas djunna u minn flok inħallsu aħna. Dan huwa t-tir li midneb irid jersaq għand Ġesu l-ewwel skop, l-iskop primarju. Il-mara resqet lejn Ġesu minkejja l-ostakli u d-diffikultajiet li kienu qudiema u li setgħu iżommu għalura u jfixkluha. Issa dawn ukoll jgħalmuna xi ħaġa interessanti dwar kif imissna nersqu lejn Ġesu. Per eżempju, t-tinġis tagħha minħabba dnub għalli kienet imnizza. Dan jurina li l-midneb irid jersaq għand Kristu. Konxu, konvint li huwa wkoll imniġġes, korrott, imħassar li m'hemm xejn tajjeb fih, sakemm il-midneb jibqa' jqis li nnifsu tajjeb, sakemm jibqa' jsib dik xi ħaġa li qed iżommu milli jammetti li hu mħassar imniġġes qatt ma jersaq lejn Kristu kif suppost. Il-faqar tagħha nefqet kull ma kellha għalilna Mark
Dan jindikanna wkoll li l-midneb irid jersaq għand Kristu bħal tal-lab fqir. Idu fidu xejn ma nġib fidi, xejn meta nersaq lejn Kristu. Konxu li allura bl-ebda mod ma jista' jifdi lilu nnifsu mid-dnub tiegħu. Il-folla li kienet madwar Ġesu ukoll seta tfixklet lil mara. Noqogħdu attenti hawn li ma nintilfux jew nippruvaw ninħbew fil-folla, fil-massa. Il-midneb irid jersaq għand Kristu u jiddilja miegħu personalment, one on one kif ngħidu. Issa wieħed bli jistaqsi ma kif jista' jagħmel dan? Xi missu jagħmel il-bniedem biex jiddilja ma' Kristu b'dan il-mod? U anke hawn għandna ħafna x'nitalmu mill-eżempju tal-mara. Il-mara messitlu l-biżu. U kif għamlet hekk naqraw, qawwa ħarġet minn Kristu u fieqet minnu fih. U bint Alla Kristu, il-fidi tiegħek fejqitek. Mur fis-sliem u kun meħlusa mill-marda tiegħek. Anke l-midneb li jeħtieġ jagħmel huwa jmiss lil Kristu. Dan biss u dak li l-midneb irid jagħmel xejn aktar dan. Emmen fil-mulej Ġesu, tgħidilna l-Iskrittura u s-salva. Emmen u s-salva. M'hemmx komplikazzjonijiet, sempliċi. Imma temmen fil-mulej Ġesu, ma jfissirx biss li temmen fih, jew temmen f'xi kredu, u d-dutrini dwaru. Rajt li tallimna meta konna żgħar, Ġesu hekk, Ġesu hekk, Ġesu għamel hekk, mhux biss dan temmen anke d-demonji jagħmluh dak, u jirtrodu jgħidilna ġagbu li temmen fih ifisser li temmen li juqawi u kapaċi salvak li m'għandek bżonn xejn ħadd xejn u ħadd ħliefu. U allura li temmen fih ifisser li twarrab kull ħaġa jew persuna oħra li fihom kont qed tafda s'issa. Li temmen fih ifisser li tafda fih bħala l-uniku salvatur provdut minn Alla għalik. Salvatur suffiċjenti. Li temmen fih ifisser li tqiegħed it-toqol tiegħek, dak ta' dnubitek kollu kemm hu fuq spallejh. Li ma tiddubitax imma temmen li hu se jilqak, iva anke lilek u jirċevik. U allura tistenna li hu ħajimxi miegħek kif għandek bżonn u jtik dak li teħtieġ. Temmen fih ifisser ukoll temmen f'dak kollu li qal li hu ma jekdibx u lanqas ħajtħaq bik, u allura ħajimxi miegħek kif wedek. Dak li wiegħed ħajamel miegħek. Temmen fih ifisser ukoll tittama fih, fis-sens li tistenna li hu ħajgħinek. Konvint li mhux ħajittardja, ħajdu ma jiġi ħajqgħod jinkik, jew ħajqgħod jinbihlek le. Temmen f'Ġesu jfisser li temmen li fuq il-Kalvarju Kristu għamel dak kollu li kien hemm bżonn biex isir ħalli d-dnub tiegħek jinħafer u dejnek ikun ikkanċellat darba l dejjem. Għalhekk qal kollox mitmum. Kollox mitmum. Ix-xogħol kollu sar. U allura inti ma fadallek xejn x'tagħmel. Li temmen fih ifisser li tistrieħ fuqu kompletament, mhux parzjalment, mhux tistrieħ fuqu u fuq xi ħaġa oħra plus, le. Li temmen f'Ġesu huwa li temmen u tistrieħ fuqu kompletament. U x'jiġri jekk tagħmel dan? Jekk temmen fih, jekk tmiss il-Kristu b'dan il-mod bil-fidi, minnu toħroġ qawwa u int titfejjaq u tinħeles. Fuq is-salib Kristu xerred demmu ta' ħajtu u demmu għadu jnixxi sal-lum. Dan differenti mit-tnixxija li kienet ħirġa mill-mara kollha tinġis u mimlija mewt. Le, permezz tad-demm ta' Kristu, permezz ta' demmu, Kristu jaħfirlek dnubietek kollha. Fih għandna l-fidwa permezz ta' demmu, il-maħfra ta' dnubiet, skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Permezz ta' demmu Kristu jqarbek lejn Alla. Immissa fi Kristu, intom li darba kontu bogħod, sirtu qrib bid-demm ta' Kristu. Permezz ta' demmu jirrikonċiljak, jerġa' jagħmlek ħbieb ma' Alla. Permezz ta' demmu jippurifikalek il-kuxjenza li xejn u ħadd mu kapaċi jippurifika. Però ma rridux ninsew ħaġa importanti ferm. Li dil qawwa tal-għaġeb
ma toħroġ minn Kristu jekk ma tmissux. U qatt ħadd ma miss lil Kristu bil-fidi u minnu ma ħarġitx qawwa li tfejqed. Dan kollu jiġri. U jiġri kif rajna minnu fih. Jiġifieri istantanjament it-tnixxija tad-demm wafqet. Nixfet minnu fih rajna. L-istess bħalma l-imputatu ddikjarat innoċenti fil-mument li l-imħallef inniżżel il-martell u jaqta' s-sentenza mhux ħati, eżatt dak il-mument, hekk ukoll Alla istantanjament jiġġustifika ġifieri jgħod bħala mhux ħati lil midinbin fil-mument li jemnu fil-mulej Ġesu u jmissuh fil-fidi. F'dak il-preċiż mument jiddikjara dnubithom u l-legalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Is-sentenza tinqata' u tinqata darba l dejjem u hi irrevokabbli, ma terġax tmur lura. Istantanjament. U dan għax Kristu wkoll miet għad-dnubit darba l dejjem. Il-ġust minflok l-inġusti sabiex iressaqna li Alla. Tassew u ref għal-mar tagħna u tabba bl-ġieħ tagħna għajdilna Eżajja u aħna ħsibnieh mill-qut midrub minn Alla u umiljat u kien miġrub minħabba ħtijietna, misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastik li bih għandna slim kien fuq u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna. Din l-aħbar it-tajba tal-grazzja tal-Alla għal povri midinbin. Bib, se tagħmlu b'dan kollu li smajtu. Se tkun it-tweġiba tagħkom. Tibqax issostni u ma tammettix li inti midneb. Il-għala tippreferi l-mart minn flok il-fejqan. Il-ħtija ta' dnub flok il-maħfra. Għaliex tażel li tibqa' bati u tmut meta tista' tirċievi l-ħelsien u l-ħajja. Għala tippreferi l-vojtaġni ta' ħajja, vojta, mejxa fid-dnub mill-ħajja bil-kotra li tiġi mis-salvazzjoni li Alla joffrilek. Is-sens għandu tirrifjuta slim ma' Alla li tiġi mir-rikonċiljazzjoni ta' Kristu u tażel li tibqa' taħt il-korla ġusta tiegħu. Il-għala se tibqa' tfittex is-serħan mingħand tobba u rimedji foloz li ma jiswew xejn u li fil-verità laqgħat tenuk, anzi wasluk għall-ar u tirrifjuta salvatur li hu kapaċi biex salvak u suffiċjenti għal kollox. Jiena nistiednek minn flok biex tindem u temmen fil-mulej Ġesu. Indem u bħal mara nxteħed qudiemu u għajdlu l-verità kollha. Taħbi xejn minnu, iżżomm xejn lura, semmilu kollox, speċjalment il-verità dwar il-marda tiegħek, dwar dnubitek kollha. Ammetti u stqarrhom. Stqar dnubit partikolari, mhux biss dawk esterni minn barra, imma stqar ukoll dawk id-dnubit tal-qalb li ħadd ma jarahom li qegħdin hemm ġew. Għajdlu l-verità dwar it-tbatija li batejt, tbatija konsegwenza ta' dnub, tbatija li ġiet mill-attentati tiegħek biex issib il-fejqan u l-ħelsien permezz ta' tobba u rimedji oħrajn. Għajdlu l-verità kollha b'mod ċar u għajdilu b'mod sempliċi. Tibżax wara kollox, tiġaja f'kollox, u meta tgħidlu l-verità ħatkun mejjun anka inti. Indem u emmen fil-mulej Ġesu. Emmen fih minħabba l-valur kbir ta' demmu li xeret fuq is-salib. Emmen fih għaliex hu Alla li jista' kollox u għandu l-qawwa u kapaċi jsalvak minn dnubietek. Emmen fih għax hu kapaċi jsalvak f'mument, istantanjament, bħalma salva ħalli li ttajjeb fuq is-salib, f'mument, il-lejla stess tkun miegħi il-ġenna. Emmen fih għax hu kapaċi jsalvak b'xejn mingħajr ħlas min naħa tiegħek, l-istess bħal mara li kienet fqira. Emmen fih għaliex hu kapaċi salvak u jurik hemm ħanin u se jilqa' kull talba sinċira tiegħek għaliex hu dejjem iżomm kemmtu. Dejjem iżomm kemmtu. Jekk wedek kull min jiġi għandi ċertament mhux ħankaċċih il-barra, jekk wedek kull min jemmen fija mhux ikkundannat, hekk isirlek. Kif wedek hu. Ftakru ħbieb li Salvatur provdut
mhux l-istess bħal Salvatur mill-quħ. Hawn il-qalba ta' kollox, il-messaġġ, il-kuntatt bejn il-bniedem midneb u s-sostitut vitali, importanti, u din il-konnessjoni hi il-fidi. Għalhekk anke minħabba l-eżempju tal-mara, ersa u miss li Kristu, l-ewwel nett, ersa u miss lil Kristu. Fiduċja li hu kapaċi jfejqek. Minkejja kull diffikultà li tista' tara quddiemek, avolja jista' jkun qed tħossok imtaqqal, dubju, sajjien, imdejjaq, ersa u miss il Kristu. Ersa lejh int, personalment. Ħafna kienu qed irossu ma' Kristu u jmissu miegħu waħda missitu verament u fieqed. Mela kun int li tmissu, tibżax għax forsi int persuna timida, tħossok ignorant, ignoranta u għandek ftit tarif, għax forsi fajnejn in-nies tħossok insinifikanti, ma tiswa xejn, għax forsi ma tħossokx taf titlob, ma tafx kif poġġi l-kliem, għax forsi għadek xi ftit xettiku, għandek idejat u veduti negattivi dwar Alla jew żbaljati. Innotajt kif Ġesu issorprenda lil kulħadd meta qal min mess lil biesi. U kif baqa' jħares madwaru biex jara dik li kienet missitu. Dan jurina li Ġesu jimportah mill-individwu. Jagħti kasek, int personalment. Ersaq lejh illum. M'għandekx għalfejn żomm lura jew teżita milli titolbu jaħfirlek nubitek kollha illum. Iġġib skużi. Tibqax titlajja jew toħodha bil-lajma. Tipposponix u tħalli għall-għada, għal meta tħossok aħjar, għal meta l-affarijiet forsi f'ħajja tiegħek jirranġaw, għal meta tifhem aktar jew solvi xi problema li għandek, lejt biżejjed ħin prezzjuż. Tiġri lemmu law biex issib il-ħelsien. U ħadd minnhom ma nexxielu jgħinek, ħadd minnhom ma nexxielu jfejqek verament. Għalhekk titlifx din l-opportunità hekk kif Kristu llum għaddej meħdejk. Ikollok ċans ieħor min jaf. Min jaf ikollok ċans ieħor. Ersaq lejh u waqbad miegħu bil-fidi. Jekk tħossok ukoll li qed tiddubita u l-fidi tiegħek ċkejkna wisq jew mċabsa b'ħafna superstizzjonijiet, kun naf, anke id debboli tista' tirċievi Kristu qawwi. Kun naf li l-qawwa tinsab kollha kemm fih. U wara kollox mhix il-fidi b'saħħit jew debboli tiegħek li tfejqek, imma Kristu jfejqek bil-qawwa li toħroġ minnu. Ifejqek bid-demm imxerred tal-fidwa tiegħek fuq il-Kalvarju. Jekk tmiss dawl wajer tad-dawl, mikxuf tieħu xokk. Ċertament. Jekk tmissu bil-mod bla brarqiqa, jew taqbdu bidejb kemm għandek saħħa, xorta waħda tieħu xokk. Għaliex? Għaliex ix-xokk tieħdu mhux bil-labra, jew kemm battu, imma bl-elettriku li jgħaddi għal ġo fik. Għalhekk insa lilek innifsek u l-fidi żgħira ċkejkna debboli li għandek u ħares lejn Kristu, l-oġġett tal-fidi tiegħek, u għamel kuraġġ u waqbad miegħu. U nfakrek ukoll illi dak li fejjaq lil mara istantanjament ma nbidilx. Għadu l-istess Kristu, għadu l-istess Ġesu li llum ukoll lest u jrid juri l-grazzja lil kull midneb niedem. L-istess Ġesu li llum ukoll għadu qawwi biex isalva lil kull min jersaq lejh u jmissu blit tal-fidi. U jekk tagħmel dan illum bħal mara intu ukoll tmur fi sliem. Kun rikonċiljat malla, tiddaħħal u tingħata ħajja ġdida, mimlija ferħ, għena, sliem tassew. Mhux biss, imma bħalma kienet taf ġisimha li tfejqet mill-marda u bħalma Kristu nnifsu assigura li fil-fatt kienet fiqek verament, hekk ukoll int tkun assigurat illi l-fidi tiegħek fi Kristu li missejt għamlitek sħiħ. Kull midneb maħfur verament jaf li rċieva l-maħfra. ċert li jista' u rikonċiljat. M'għandux dubju li Alla kanċella dejnu darba l dejjem, iġġustifikah. Konvint li issa hu salvat. U inti dan tafu.
taf jekk fiqx mill-marda tiegħek jew le. ċert, konvint, għandek idea, ġejt assigurat jew le. Ħbib dal-miraklu ġi rrekordjat biex juri d-divinità ta' Kristu u biex jiena u inti nemnu fih. Bħala dak li waħdu kapaċi jfejja. L-eżempju tal-mara tpoġġa qudiemna llum biex jiservi tajnuna u inkoraġġament tal-fidi tagħna. Biex jiddireġina sabiex nimxu fuqhom. Kemm il-darba niddeċidu li nersqu għand Kristu u naqbdu miegħu bil-fidi. Għax din ir-rieda tal-missier għal Ġesu li kull min ħares lejn liben, kwalinkwa raġel, mara, tifel, żagħżugħ, xieħ, xieħa, kwalinkwa raġel, kull min iħares lejn Ġesu, kull min iħares lejn liben, mhux x'imkien ieħor jew lejn xi ħadd ieħor, lejn liben, u jemmen fih, kif spjegajna, ikollu immedjatament fil-preżent, istantanjament u perfettament il-ħajja eterna. U jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Ekku, Ġesu nnifsu għad iqajjem lil dawk kollha li jemmnu fih, iqajjimhom biex minflok jieħdu l-kastik ġust u l-ħlas mistħoq minħabba fid-dnubietom, speċjalment minħabba l-akbar dnub li m'hemmnux fl-iben tal-Alla. Jirċievu l-kuruna tal-glorja li ma titbilx u jirċievu dak il-wirt imħejja lihom li ma jitħassax. Iqajjimhom biex minflok eternità fl-infern, fin-nar preparat għal xitan u għall-anġli tiegħu, minflok eternità f'dak il-post mudlam fejn l-iskrittura tgħidilna d-duda ma tmutx u fejn ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin, minflok dan iqajjimna biex jidaħħalna l-ġenna, f'dar missierna, f'dak il-post imbierek, fejn għad jinarawh kif inhu, għad nadurawh u għad ingawduh għall-eternità. U dan kollu jiġri għax il-midneb kun għamel kuntatt ma' dak li waħdu jfejja. Dan kollu jiġri bi grazzja, permezz tal-fidi, u mhux minn nfusna, dan kollu jiġri għotja tal-Alla, mhux blopri sabiex ħadd ma jiftaħar, ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Amen. Saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.